Il-manuvri ta' Steward dejjem skont il-provi li ħarġu sa' issa huma manuvri fuq stil mafjuż bi spjunaġġ fuq daw kollha li kienu kontrihom. Il-pjan kien sempliċi li jnatfu isimhom b'kull mezz possibbli. Il-ġurnal awtorevoli Amerikan Boston Globe qed jirrapporta kif kemm Chris Fern kif ukoll numru ta' persuni oħra minn madwar id-dinja sfaw vittmi ta' Steward Healthcare għal xrawhom bħala teddida. Dan il-komplott ħareġ ċar minn videos u dokumenti oħra li kisbu il-ġurnalisti tal-Organized Crime and Corruption Reporting Project, LOW CCRP. Dawn huma provi li tqasmu fost l-oħrajn lil Boston Globe Spotlight Team u li kixfu kif temp ta' 5 snin bejn l-2018 u l-2023 Steward nefqu $7 miljun bilan li dawn il-kritiċi ta' Steward jiġu mrażna. Il-Boston Globe żvelat ukoll kif l-ewwel darba li Steward Healthcare talbet għal spiji kien propju f'Malta fejn kien sar dak li sejħu deal kontroversjali. Bil-ġurnali jirrapporta wkoll kif żewġ uffiċjali ta' Steward Healthcare qed jiffaċċjaw kawżi kriminali fil-qorti tal-li serqu flus il-poplu Malti. Il-Boston Globe żvelat kif ftit wara li Steward mexxew il-headquarters tagħhom minn Boston għal Dallas, it-tmexxija ta' Steward xtaqet tespandi u għażlu lil Malta għax kienet mira faċli. Kif dan il-mument meta Armin Ernst fassal deal ta' $4.2 biljun mal-gvern ta' Malta. Meta dak iż-żmien Fern stess kien sejħilhom the real deal. Iżda mill-ewwel bdew il-problemi tant il-female partikolari li Armin Ernst kiteb lil Fern fl-2018 u qallu li jinsab verament frustrat. Imbagħad fl-2021 email miktub minn Mark Rich indika li Steward kienu se jieħdu azzjoni legali u kienu lesti li jiftħu kawża legali fil-qorti tal-Istati Uniti kontra Fern u oħrajn. Steward eventwalment kienet qabdet kumpanija privata ta' spiji u użat metodi oħra biex ħolqot fake news. Bl-aħbar kienet timplika li ġew trasferiti €3.2 miljun f'kontijiet bankari li t-tifla ta' Carmen Chantar li dak iż-żmien kienet iċ-Chief of Staff ta' Fern.